Nhar is-Sibt l-ewwel ta' Awwissu il-membri tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista se jivvutaw dwar mozzjoni li tagħti għażla jekk it-tesserati jeleġġux kap ġdid jew jikkonfermawx lil kap Adrian Delija. Dan wara laqgħa tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li damet għal aktar minn 6 sigħat. Laqgħa oħra imqaqla f'atmosfera ta' ġlied, tensjoni u għajjat li anke beda jinstema' minn barra. Il-laqgħa ntemmet ftit qabel is-satejn ta' bil-lejl. One News irrapporta mis-sorsi li kellu fil-laqgħa dwar il-mozzjoni li mbagħad il-Partit Nazzjonalista konferma u qal li l-mozzjoni saret bi qbil unanimu, jiġifieri dik li t-tesserati se jażlu jekk jażlu kap ġdid jew jikkonfermawx il-fiduċja f'Delija. Fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li l-ġimgħa 31 ta' Lulju se jitlaqqa l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u l-għadda s-Sibt l-ewwel ta' Awwissu se ssir il-votazzjoni dwar il-mozzjoni li ġiet imresqa minn Adrian Delija u sekondata mill-eks deputat nazzjonalista Michael Għaxaq. Sorsi fil-laqgħa tal-Eżekuttiv qalu li Delija rtira l-istqarrija li għamel ħamis fil-għaxija mal-bidu tal-laqgħa li kienet tgħid li huwa se jitlob lill-Kunsill Ġenerali jsejjaħ konvenzjoni ġenerali ħalli t-tesserati jivvotaw vot ta' fiduċja fih. Id-deputati ribelli ridu akkosta kollox li jisfiduċjaw lil Delija f'Kunsill Ġenerali imbagħad it-tesserati jeleġġu kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. L-istess sorsi qalulna li għalkemm kien mifhum li kellu jkun il-President tal-Kunsill Ġenerali Censu Gallia li jiddeċiedi dwar se jiġri fil-Kunsill Ġenerali, imbagħad ma kienx hemm il-ħtieġa hekk kif Delija ċeda għal pressjoni tal-esponenti tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Daw kontra Delija saħħu li vot ta' fiduċja fost it-tesserati ma jeżistix fl-istatut. Waqt li bdiet din il-laqgħa u bdiet toħroġ l-ewwel informazzjoni anke fuq one.com.mt, in-nies ta' Delija bdew ixerdu ritratti ta' deputati ribelli li jridu jċaħdu lit-tesserati mill-vot. Id-deputati ewlieni li sfiduċjaw lil kap bħal Chris Sajt, Carol Aquilina, Claudio Grech u Jason Azzopardi mill-ewwel jwieġbu lin-nies ta' Delija u qalu li mhux qegħdin iċaħdu id-dritt tal-vot lil ħadd. Barra d-dar ċentrali reġa' kien hemm qarja tqila partitarji ta' Delija u partitarji tad deputati li sfiduċjawh jistennew se joħroġ mill-laqgħa. Ta' Delija jistennew li jisimgħu l-aħbar li l-kap se jsalva u dawk wara ta' kontrih ħerqana li jirnexxielhom jintensifikaw il-komplott. Kien l-ħabta tas-sija 10 ta' filgħodu li bdew ħerġin il-membri tal-Eżekuttiv. X'kien ħareġ Jason Azzopardi inqalet kommozzjoni sħiħa hekk kif attivisti ta' Delija pruvaw iħebbu għalih u kellhom jintervjenu l-pulizija. Jason Azzopardi der maħsud, b'attivist ta' Simon Busuttil der iżommu minn daru. Dr. Azzopardi, hemm kif qed tħossok għadek kif erġajtu sfiduċjajtu lil-kap? Attent għall-karozza. Anke l-partitari rrabjat kienu, li kważi ħebbew għalik. Le, għandek żball. Ciao, good night, Nicole, good night. Ħareġ ukoll Chris Sajt u qal li hu mhux qed iwaqqaf lit-tesserati milli jivvotaw. Tant ridnieh il-vot tat-tesserati illi bqajna ninsistu sal-aħħar minuta u mbagħad finalment l-Eżekuttiv kollu b'mod unanimu il-pożizzjoni li kellna fil-mozzjoni oriġinali li kienet tgħid li għandna mmorru biex jiġi elett kap tal-Partit Nazzjonalista mit-tesserati. Toqgħodu għal dan ir-riżultat issa? Dak huwa li x'jiddeċidu l-Kunsill Ġenerali u x'jiddeċidu t-tesserati. Ħareġ ukoll l-eks deputat u membru tal-Eżekuttiv leali lejn il-fazzjoni ta' Simon Busuttil Michael Għaxaq. Dan tenna li l-kap m'għandux il-fiduċja tal-maġġoranza tal-grupp parlamentari u għalhekk għandu jwarrab. Għaliex intu kont lift il-fiduċja f'Adrian Delija? Jiena jidhirli li hemm issues li kelli nwassal din il-pożizzjoni tiegħi. Tajjeb, ġifieri jiena nħoss li meta għandek 2/3 tal-Parlament qed jgħid b'mod ċar li m'għandux fiduċja tal-kap tal-partit, ma jagħmilx sens li l-kap tal-partit jibqa' hemm. Għaxaq qal li ma jaqbilx li jittieħdu proċeduri kontra l-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista li ħarġu iżjed fil-beraħ b'kampanja biex Delija jitlaq. Ma naqbilx xejn, jiena kont President u Viċi President tal-MZPN u ma naħsibx li għandna noqogħdu nieħdu azzjoni ta' dak it-tip. Wara dawn id-dikjarazzjonijiet ħareġ il-kap fl-isfond ta' ċabċib mill-partitarji tal-fazzjoni tiegħu.